biex tagħmillu l-ħalib, u fuq il-kaxxa tara raġel bil-qeda. U di għatlu missi, xitri. Alla le xej binti naqra kafe, sakemm marret fikċina u ġi, edha raġel maratux. Laqqas laħaq sebaħ li ma qaletx l-tzija u daqshekk damet toqgħod hemm ommi għax bl-affarijiet li beda jagħmlilha kellha titlaq il-bufbost bil-fors il-barra. Ara, daqqa jwaqqala lampa, daqqa jfrisku wara l-bieb fuq is-siġġu jiġri minna ħall l-oħra u ma jaqax, darb'oħra għada kemm lestiet ix-xafunier tal-platti, farfritu lestietu għallibula wiċċu l-isfel mal-art, u baqat jispersegwita sakemm telqet minn dak il-post. Dak li naf li kienet tgħidilna ommi. Ta' kienet torqod miegħi il-mamma fil-għaxija, ma dak dejjem fil-għaxija kien jagħmilha. Kien jagħmel ċertu ħsejjes, isek qed tisma' ħafna jien skontinu għal-ħares u kienu jsiru ċertu ħsejjes ejja ngħidu hekk. Li int isek qed tisma' ħadik ta' taraġġ minn dak li konna nagħmlu qabel fit-twapet tat-taraġġ. Jitħabbat ma' xulxin. Ġifieri ħsejjes ta' ħadid li jien għalija personali kont nassumi dikinhar li hekk bħalli kieku xi ħadd għandu ħafna ħadid ta' taraġġ f'idejh u qed iħabbtu ma' xulxin. U l-mumma kienet tagħmilli imma daw xi ħsejjes huma. Kont ngħidha di l-ġara tagħna ma qed taqla l-tapit tat-taraġġ għax qabel kulħadd kważi kien bit-tapit fit-taraġġ ġifieri. Ma kienx ikun tal-irħam jew xi ħaġa insomma. U kienet tagħmilli iva di għal bħalissa tħallih u jien f'qalbi kont ngħidilha dejjem meta tiġi int, imma ma kontx ngħidilha sewwa. Għax dejjem meta kien ikun hemm kienu jsiru daw l-affarijiet. U intom kontu tisimgħu l-ħsejjes bla ma taraw xejn jiċċaqla jiġifieri. Xejn, assolutament xejn. Konna noqogħdu f'dar, stadarjar il-ħamrun, ribsanta Bennera, u kien hemm wieħed fettillu jagħmel suċidju u miet. U d-dar ġiet battala u għamilna l-offerta u rnexxiet li ħadni aħna. Morna noqogħdu fiha u l-ewwel kollu sew. Mbagħad wara xi xahrej oħti Mary kienet tidħol fil-kamra tal-banju. Dak iż-żmien ma kienx kamra tal-banju moderni bħalma għandna llum u faċċa tal-kamra tal-banju kellna bħal ċomnija, dari kien jużaw ċomnija. U taħt iċ-ċomnija kienet tilma' bniedem kokka u qiegħed bideh hekk quddiem iċ-ċu. Isu qed jitlob. Isu qed jitlob. U dik kienet titwerwer, tajjel kemm tibla ommi titla' tiġri u ma tara xejn, toħroġ minn xaf tal-malju tniżilha isfel. Isu ma ġara xejn, fil-għaxija jiġi l-papa. Mix-xogħol, il-mamma kienet tgħidlu xrat Mary, u dak kien jagħmilha Vitor, jien nibża nitla' waħdi bil-lampa għax kimmel darba nara xi ħaġa jien nitfaħħilu u naħraq kull maw. Kenna kelb, kull xi nifettillu jippinna u jitla' jiġri fuq. Joqgħod il-bark mamar jirrabja bħal speċi jimbaħ u jerġa' jinżel l-isfel. Dak iż-żmien konna nagħmlu il-bennina minnu mhux żejr jiftakar bennina x'inhi, però intom iż-żgħar naħseb jien kienet tkun xi ħaġa tagħmilha frokna. Tagħmel ganċ ma' naħa u ganċ ma' oħra, tagħmel ħabel u tagħmel speċi ta' biċċa li żgħar insomma fejn qiegħed il-baby. U di kienet tkun fonda speċi daqs ngħidu kott tal-lum, jew prem kienet tkun fonda ġifieri. U dik iż-żmien it-tfal ġifieri ma li kienu jitwildu ma kinux qishom ikunu bħal tal-lum, fenna fin la kienu jiftu għajnejhom, la kienu jinqalbu u jitqalbu hawn l-ewwel. U dit-tifla ħsilta insomma dil-baby u ħallejta ġol bennina u kienet kellha lanqas kienet kellha 3 weeks, żgur li le, ma kienx qed kellha 3 weeks, ġifieri ara kemm ma kienx iddur. U dan ħallejta hemm jien inżilt it-taraġġ kull ma kelli 18-il tarġa dritti u mbagħad kelli 2 kif jispiċċaw. Oħra. U mort tant tal-grocer li kienet faċċata tiegħi, ma kienx xi triq twila ġifieri eżatt faċċata kemm nagħmel naqsam it-triq u dana. U jien tal-grocer għattila tini għattila lix ħallejt il-baby waħedha. Infatti miskina mal-artatni u kif rixman tal-grocer kienet niżla l-kuġina tiegħi. U qalt li kif il-baby insomma mbagħad għattila inti minn meta ġejta dik qatt ma rajta, għattili idħol ara miegħi u daħlet.
U kif tħanna mill-bib ta' barra. Bdejna nisimgħu dit-tifla sejra ga hekk, isa qed gergerek, però ferħana mhux tibki bħalma jagħmlu l-babies. Jien għattila Madonna Santa, għattila dit-tifla kif qed nismaħħa minn hawn, għatli ntfejħa l-lejta, għattila fil-bennina, di l-kuġina tiegħek kienet taffejna l-bennina, ġifieri ġili ġitandi. U jien għatta ħanajdlek għatta naħseb ġir-raġel għattila u biex xitina għata refaħħa mill-bennina u qiegħed biha isfel. U sadat tant tħalt fil-kamra tal-ikel u qed ngħidlu ton. U kelli taħt it-tara x'għatlu ejja ton għatlu toqgħodx tiċċajta fejn għamilta t-tifla u sadat tant it-tifla da bl-istess b'gengina hekk tagħmilek ga hekk. U tħalt taħt it-taraġ u dar raġel u dit-tifla ma narhom imkien. Għattila Madonna, mint qed tismaħa bħal it-tifla qiegħda wisfel u l-kuġina għalti vera għalti it-tifla qiegħda wisfel għalti fej qiegħda imma. Għattila jien ma nafx fej qiegħda u kif se nittilgħu tlajna żewġ tarġiet u se nduru biex nittilgħu dawk it-18 li qed ngħidlek kelli dritti, għandna qamar fistiġ di t-tifla x'kienet fl-aħħar tarġa mixħuta wiċċa l fuq u tgerger hekk, ġifieri mhix tibki, mhix muġuha xejn. Lanqas kellha 3 ġimgħat. U jiena speċi ħatqata dak il-ħin ħatqata u dit-tifla kif ġitaw speċi jiġik frasek kif ġitaw. U dil-kuġina qalt li minn tista terfaħħa. Għatta ħana li għatti l-erfaħint qalt li ma nax nagħmel. Għasta dattan dik berren frasa li di xi ħaġa mhix bħad terfajta u tellajta fuq u flok ma għamilta fil-bennina issa tinsix li biex nagħmilha fil-bennina di titla 18 tarġa. Tidħol fil-kamra li qed ngħidlek il-loġġa, terġa' tidħol fil-bedroom u terġa' timxi daqskemm imxejt biex wasalt fit-taraġġ mill-kamra tal-loġġa, ġifieri kien hemm tul. Kieku stess dit-tifla waqgħet mill-bennina nassumi li kienet se tibqa' taħt il-bennina fl-art. Ma kienx tista' tikkrolja biex tiġi dak it-tul kollu. Sakemm tasal fit-taraġġ, ifhimni għax kieku forsi bniedem jgħid di ma setax ikkroljat u waqat Impossibbli. Impossibbli għax anki kieku ġarat kienet tibki jew tweġġa. dik waħda u t-tifla ma kienitx għada laqqas biss titqalleb. Aħseb wara kemm tikkrolja. Raħħija kien għadu żgħir daqshekk. Parajnej daqshekk. Ġibni minn San Ġiljan, għax għandna minn San Ġiljan. Iva, u alla u niżelek daħija. Għaltlu x'għandek beda jorokajnu alla n-nunu daħħallu l-bastun għawek, da San Giuseppe, li kont rajt jien stess, issu San Giuseppe. San Giuseppe mhux kellha San stat. Giuseppe ma jdaħħax. Iva, għall-istess wieħed li rajt jien, u li jekk rajtu nieżel, u mbagħad qed ifhemni hija, għalli kif kon niżelet ħareġ minn hemm u għalli iqafaw, għalli għamilli hekk. U jiena nżilt niġrilu li niġri biex imbagħad skużjatlek bħalma tlek li se nagħmillu, sabbatni u ommi baqgħet hekk. Tarani nola, dik veru ta' ma weġġax ta' ġek ta' għadaqrek u kol. Ola nqatajt mill-art. Isabtek mill-art għal dak, bdejt. Ġifiri jiena lek għax ġara li l-nifsi, ma nistax ma nemminx jiena. Temmen li jista' jkun possibbli li jibqgħu jidru li għadhom jidru dawn Issa naħseb li nqata għax la ma rajthom xiena ma naħsibx li biżwiċ sar xi miraklu. Għaliex taħseb, sinjura, li qabel kienu jidru dawn. Naħseb li dawk kienu erwieħ, jew kienu jaqtluhom. Jew flus mal-flus moħbija mus se jagħmlu mirakli. Dik ir-ruħ ħalmek biex tgħidlek hekk forsi kien ikun tork ukoll ma nistax nafu. U jolek naħseb jiena. Ġifieri dak torok li rajt int qatt ma kont tibża minnha, mhux? Le, Nanda? le. Jgħidulek. Tant kun ma kustużi, tar kont nibża minn xi tork tal-ħabba żiż milli kont nibża minnhom hu. Sara kizmi qed issemmi t-tort tal-ħabba żiż. Ana t-tiena dejja daqsxejn ta' x'kienu daw, jiena ma niftakarhomx. Daw jgħidu kienu għandu kun lana fliġu mill-li xandra qasnaf minn fejn. Inti tiftakarhom? Niftakarhom iva. X'kienu jagħmlu daw? Klieta ta' one farding ġifieri u. Iva, kienu jiġu, kienu kollu dak it-turbat barra, so kienu kun isu bit-tuplet u faxxa għax niftakarhom sewa. Ġifieri kien hawn it-torok. Għandi 70 jiena ta'. Kien hawn it-torok Malta u x'hekk dawna. Alla dan li kont tara inti kienu bħal dawn it-torok hekk jiġifieri? Imma insomma, imma dak kien ikun mhux bit-tublet li kont nara jiena, kien ikun bil-qalziet.